night and night. Nobody asking why. He can do what he wants, 'cause money talks. You see him on TV, he's a celebrity. He got it all worked out, 'cause money talks. He got the whole world at his feet. A strategy that no one can beat. If you wanna walk that walk, you better splash it out, 'cause money talks. If you wanna own the game, you gotta have a price tag on your name. So the soul I Dorian Gray, with a smile for all to see. He gets away hands clean, 'cause money talks. Gotta fight so thick and thin, but guess who's gonna win? He's cool, he owns the game, 'cause money talks. He got the whole world at his feet. A strategy that no one can beat. If you wanna walk that walk, you better splash it out, 'cause money talks. If you wanna own the game, you gotta have a price tag on your name. If you wanna walk that walk, you better splash it out, 'cause money talks. If you wanna own the game, you gotta have a price tag on your name. You see the same familiar faces, hitching a ride to all high places. Red carpet treatment everywhere, while we all climb the winding stairs. If you wanna walk that walk, you better splash it out, 'cause money talks. If you wanna own the game, you gotta have a price tag on your name. If you wanna walk that walk, you better splash it out, 'cause money talks. If you wanna own the game, you gotta have a price tag on your name. Tim Paul, lanqas biss ħaniprova nintroduċik iktar. Ma nafx naqbad ngħid iktar fuqek, tiġi f'kull maratona. Sirt wieħed mill-amara ta' ġew. Amara le, wieħed mit-tim iva. Eżatt, wieħed mill-familja ngħidlek, il-familja ta' Maratona Missjoni mhux hekk. Eżatt, mela l-appell tiegħi ovvjament inkom inħeġġeġ il-Maltin u l-Awċin kollha. Kunu ġenerużi fl-għotja tagħkom, żgħira kemm żgħira żgur li ħadd tagħmel differenza kbira fil-ħajja ta' dawn in-nies. U nemmen illi jiena naħseb issa snini li qed nattendi għal din maratona u rajt il-familja tal-Maratona Missjoni tikber kontinwament. Allura intom għatu dik id-donazzjoni, lejla żgur ħatorqdu ktar kuntenti u għada fil-ħodu ħatqumu b'dik id-bissima jdu l-isma' jiena kont parti minn dan is-suċċess se ngħidulu nazzjonali. Issa ovvjament mhux se nħallik titlaq mingħajr ma tgħidilna naqra il-kanzunetta tiegħek fuq xi xed taħdem fejn qiegħed bħalissa. Mela, il-kanzunetta żilt apposta il-song jisimha Money Talks and Money Walks. Issa ħafna jgħidu il-flus mhux kollox, imma l-flus għandna bżonnhom. Alright, speċjalment għal din maratona tal-lum, biex najnu il-dawn in-nies, proġetti tiegħi qed naħdem fuq il-5 album tiegħi. Il-ġimgħa d-dieħla se joħroġ music video ġdid, jiġri dejjem ħadd istennew mużika ġdida min-naħa tiegħi. Grazzi ħafna, Clinton Paul, nieħdu pjaċir narawk hawnhekk, ibqa' ejja taf sew illi kull meta tiġi inti bħalma nafu li kull maratona li jkun hawn ħajkun hawn Clinton Paul. Clinton Paul jaf li kull meta jgħidilna jiena niġi aħna ngħidulu kujek tista' l-ġimgħa ssibtu l-ħadd. Grazzi ħafna. Grazzi intom. Insellimlek. Ngħaddu għal filmat qasir, ibqgħu segwuna bdew ċemplu.